Aktar kmini 3 filgħodu ġiet imnedija pubblikazzjoni magħmula minn 28 student fih dan il-Fakultà tal-Komunikazzjoni fl-Università ta' Malta. Din il-pubblikazzjoni bl-isem ta' ... rat il-parteċipazzjoni ta' 5 timijiet differenti li l-kol ħadmu għala naħħari, dak li għatu tifsira differenti lill-kreattività. Tkellimna ma' Luca Pirotta, student li sa minn Diċembru ħadem biex jara din il-pubblikazzjoni timmaterjalizza ruħha permezz tal-aspett viżwali. Aħna bażikament ibbażati fuq il-pawża mill-kreattività. Il-3 dots tal-logo tagħna tirrappreżenta dawk il-3 dots f'sentenza biex niftehmu li tirrappreżenta l-pawża. Ġifieri dik ir-rappreżentazzjoni hija l-pawża fil-kreattività tal-bniedem u kif jirnexxielu joħroġ minnha biex jikkrea iżjed, isir iktar kreattiv bażikament. Tkellimna wkoll ma' Casey Mifsud li ħadmet fuq il-magazine mill-aspett tal-marketing. Naħdmu kollha flimkien qegħdin marketing, editorial, design, visuals. Naħdmu flimkien biex nikkreaw dan il-proġett sabiħ. Inna 2 semesters naħdmu fuqu minn Diċembru u krejajna di publication li tillonċja llum. Wara tnedija l-istudenti qasmu wkoll kopji tar-rivista lil studenti oħra fuq il-kampus tal-Università. Intant il-kap tad-Dipartiment tal-Komunikazzjoni il-Professur George Malija awgra lill-istudenti u faħħar ix-xogħol tagħhom.